Hekk kif il-budget ta' nhar it-tnejn tħabbar li l-Gvern se jkun qed jilqa' kull proposta dwar l-użu kulturali ta' Pjazza Teatru Ljal u anke l-possibilità illi din tissaqqaf bosta Maltin u għawċin fuq is-siti soċjali esprimew l-idejat tagħhom fuq is-suġġett. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li l-għana ħari ta' dan il-proġett se jkun l-użu aħjar mill-post waqt illi jkun irrispettat l-ambjent storiku. Teatru Ljal kien ġie inawgurat f'Ottubru tal-1866 u nqeret mill-bombi tal-assi fit-tieni Gwerra Dinjija. Ħafna snin wara fl-2013 il-Pjazza Teatru Ljal ġiet inawgurata mill-ġdid għad gawdija tal-poplu Malti Wawċi. Iżda ħafna baqgħu joħolmu illi xi darba it-Teatru Ljal verament jingħata l-glorja kollha tiegħu. One News niżel fit-toroq tal-Belt u staqsa lil dawk preżenti x'derilhom minn din l-inizjattiva. Naħseb taħal li jkun jista' jintuża s-sena kollha. Iva. Għala Iva. Jerġa' jkun sabiħ bħalma kien qabel. Bla dubju, bla dubju. Għaliex? Għax jiena nara li kif inhu Teatru Ljal fl-opinjoni tiegħi sewwa ma jagħmel sens. Jistgħu jsiru attività oħrajn ħafna aktar importanti u ħafna aktar interessanti fejn in-nies jibbenefikaw ħafna anka mill-weather conditions, u ġvera, hekk ma narax l-ewwel nies huwa prestiġu kbir jekk jerġa' jsaqqaf u jerġa' jiġi bħalma kien. L-istorja ħatibqa' hemm imbagħad aktar minn hekk, ġieri li hija xi fattur importanti u from the beginning ma nistax nifhem għalfejn tħallew rajt dal-kolonni jew il-materjal li hemm antik u madwaru sar modern. Ġi xi ħaġa li ma toġobni xejn. Żgur li idea tajba, anzi inta l-idea li llum għandna relazzjonijiet mal-Ewropa jerġgħu jagħmluh kif kien. Aħjaru. Tajba, ħafna tajba. Ma tantx toġobni, nippreferi kieku jerġa' jiġi mibni kif kien qabel għalkemm jiswa ħafna flus. Jkun xi ħaġa tagħna l-Maltinu. Naqbel għax naħseb la kemm meta jkun ir-rieħ. U la meta tkun ix-xita, it-teatru ma jistgħux jigawdu n-nies teatr xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.